L-Assoċjazzjoni tal-Aġenti tal-Ivvjaġġar u t-Turiżmu il-Fatta awgurat lill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li għal sena oħra kisru r-rekord eżistenti fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna. Faħret lill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għat-tmexxija u l-viżjoni li biha qed timxi li sena wara sena komplit tikseb suċċessi minkejja l-kompetizzjoni minn destinazzjonijiet turistiċi oħra. Il-Fatta qalet li tittama li l-ħidma tal-partit interessati tkompli ssarraf fit-tkabbir u li ssaħħaħ setturi ta' rendiment għoli. Min-naħa tagħha l-MHRA l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti uriet is-sodisfazzjon tagħha tbassir tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ta' tkabbir kemm fin-numru ta' postijiet fuq titjiriet lejn Malta kif ukoll fin-numru ta' passiġġieri għal din is-sena. Il-President tal-MHRA Paul Buġejja qal li dan kollu juri l-impenn tal-partijiet interessati lejn strateġija biex jinkisbu u jitkattru dawn ir-riżultati. Nittamaw li kif semmiet ukoll jkollna turisti ta' kwalità, rajna wkoll li hemm tentattiv sabiex mhux biss jiżdied in-numru ta' turisti, imma jkollna wkoll turisti ta' kwalità aħjar. Buġejja żied jgħid li qed issir ħidma biex jisaħħaħ is-settur turistiku fix-xhur tax-xitwa. Qed naħdmu ħafna fuqha mal-MTA, anke mal-awtoritajiet u mal-MIA sabiex kemm l-aċċessibilità u kemm il-marketing ikunu indirizzati għax-xhur tax-xitwa fejn il-volum huwa relattivament baxx. L-istqarrija tal-MHRA żiedet tgħid li l-aħbar pożittiva hija li dan it-tkabbir ta' 2.6% fin-numru ta' postijiet fuq titjiriet lejn Malta se jfisser riżultati aħjar fl-industrija tat-turiżmu u li qiegħed il-pedament għal sena oħra ta' suċċessi.